L-imsieħba soċjali laqgħu b'mod pożittiv ir-riforma mħabbra mill-Gvern fis-sistema tal-edukazzjoni sekondarja. Riforma li permezz tagħha l-edukazzjoni akademika, vokazzjonali u dik applikata se jingħataw l-istess importanza. Andre Fenek, Head of Policy fil-Kamra tal-Kummerċ, tkellem pożittivament dwar kif permezz ta' din ir-riforma aktar żgħażagħ se jkunu preparati għad-dinja tax-xogħol. Hija żgur pass pożittiv li anka bħala Kamra din nilqgħu u m'għandix dubju li anka l-settur kummerċjali ħajkun qed jilqa' dan il-mix ta' tagħlim differenti si akademiku anka iktar vokazzjonali għall-istudenti biex finalment jibdew jippreparaw ruħhom imbagħad iktar il-qudiem għad-dinja tax-xogħol. Riforma li l-Kamra tal-Kummerċ ilha tistennija. Il-Kamra qiegħda tilqa' din ir-riforma għalfejn fil-fatt bħala Kamra li ngħidu għal ħafna għal numru ta' snin fil-fatt li hemm bżonn li il-problema essenzjalment li m'hemmx biżgħet forsi links bejn id-dinja edukattiva u d-dinja tax-xogħol. Il-Union tal-Għalliema wkoll tinsab kuntenta b'din ir-riforma. Riforma li mistennija tidħol fis-seħħ fis-sena 2019. Fil-fatt l-MUT uriet l-impenn tagħha li f'dawn it-3 snin ikun hemm il-preparamenti neċessarji għall-edukaturi. Li nittamaw illi meta din is-sistema ħad titlaq fis-seħħ l-għalliema u l-istrutturi edukattivi se jkollhom il-preparazzjonijiet, ħajkun hemm il-materjal, ħajkun hemm is-sillabi, ħajkun hemm ukoll ir-riżorsi umani biex dan ikun jista' jitwettaq. Għaliex inkella tkun bħal riformi oħrajn li sfortunatament ikunu b'intenzjoni tajba, però mbagħad meta jiġu biex jissarfu ikun hemm diffikultajiet. L-appell tal-imsieħba soċjali kien biex il-partijiet kollha konċernati jaħdmu flimkien sabiex din ir-riforma tant importanti tirnexxi biex naraw aktar studenti itemmu l-edukazzjoni obbligatorja tagħhom b'suċċess.